Malta u l-Alġerija ffirmaw ftehim dwar il-qasam tas-saħħa veterinarja flimkien ma' ftehimiet oħra dwar is-saħħa u l-ħarsien tal-pjanti. Il-ftehimiet ġew iffirmati wara li reġgħet tlaqqet mill-ġdid kommissjoni konġunta magħmula minn rappreżentanti ta' Ministeri Maltin u tal-Alġerija. F'laqgħa li ħadu sehem fiha 9 ministeri, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ, Carmelo Abela, wara ttama l-aktar kooperazzjoni bejn żewġ pajjiżi fl-oqsma tas-saħħa, il-bidja, is-sajd u l-ekonomija. Kienet ukoll id-diskussjoni li kellna mal-Ministru tal-Enerġija fuq kooperazzjoni oħra inkluż fil-qasam tal-kummerċ u kif nistgħu inqarbu daw iż-żewġ pajjiżi flimkien, inqarbuhom mill-aspett ta' kooperazzjoni kif għandu x'jaqsam il-kummerċ u kif nistgħu ikonna anki il-konnettività blajru li kellna sa ftit tal-snin ilu u li sfortunatament m'għadix hemmhekk u naħseb jiena huwa element importanti ħafna biex inqarbu liż-żewġ popli flimkien mhux biss mill-aspett ta' turiżmu ma anke mill-aspett kummerċjali. Il-Ministru għall-Enerġija tal-Alġerija Mustafa Gwitani saħaq li l-kooperazzjoni bejn Malta u l-Alġerija hija essenzjali hekk kif il-pajjiżi dejjem kellhom prinċipji simili fuq affarijiet importanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.